tista' tosserva lilek innifsek jekk mhux tħossok tajjeb. Ħafna jistaqsu imma għaliex ma nħossniex tajjeb jew tajba. Filwaqt illi dak li jkun jistaqsi lit-tabib tiegħu wara li jiġi eżaminat jirriżulta illi m'hemm xejn. Ħafna drabi inwaħħlu fl-istress u l-ansjetà. Iżda ftit nanalizzaw aħna stess lilna nfusna. Qatt staqsejt jekk intix torqod biżżejjed, qatt staqsejt lilek innifsek jekk intix nieqes mill-moviment u fuq kollox. Taf x'inti tiekol? Dawn huma fatturi li persuna jekk ma tosservax faċilment tista' ma tħossix tajjeb. L-ikel illi nokkomolaw ta' kuljum għandu rol importanti f'ħajjitna. Mhux li kemm tajt illi tiekol imma x'qed tiekol. Id-dieta bilanċjata hija il-mod ta' kif saħħitna tista' tmur għall-aħjar. U biex inkomplu niddiskutu aktar dwar dan is-suġġett live waqt il-programm FLiving Show ma' Tea Grasso. Ekku il-ħabib tagħna Matteo Grasso jinsab magħna. Kif inti ħabib? Tajjeb ħafna. Nirringrazzja. Grazzi dejjem lilek tal-istedina. Grazzi Napprezza ħafna. Nieħu gost ħafna li tkun miegħi. Anke l-istudio bla jtix f'dak law. Napprezza. Kull meta nidħolek hekk ngħid kemm arja sabiħa. Grazzi. Nisperaw li wkoll nitrasmettu dil-arja sabiħa pożittiva lit-telespettaturi li jkunu qegħdin iseguna. Fil-fatt dak huwa sabiħ li tħossukom komdi anke kif titkellmu magħna u anke wkoll aħna magħkom suġġetti li b'xi mod jew ieħor joltu lil kulħadd b'mod partikolari f'dawn iż-żminijiet tas-sena, żminijiet sbieħ tas-sajf mhux vera sħana fil-Gżejjer Maltin u Għawċin, imma tajjeb illi wkoll nitrattaw suġġetti illi jolqtu lilna il-koll. Is-suġġett sempliċi kemm verament wieħed ifittex lilu nnifsu, jsib lilu nnifsu u ħadd ħliefek ma jista' isib lilu nnifsu daskemm tista' ssibu int. Dija xi ħaġa ovvja. Illum ħanorbod daqsxejn is-sessjonijiet kważi maqudin flimkien. Ma' Matteo se nitkellmu dan is-suġġett. U mbagħad ħajkolli miegħi wkoll aktar tard il-professur Alex Borg illi żgur iwassal messaġġi pożittivi u kemm huwa bżonn l-eżerċizzju li kelli li nieklu minħabba d-diffikultajiet fis-saħħa tagħna b'mod partikolari fil-qalb. U lejn l-aħħar tal-programm ħajnaqgħod magħna l-konsulent psikjatriku l-professur Joseph Vella Baldacchino. Fejn għandna storja li ħanwassalha lil props ta' persuna li nistgħu wkoll nidħlu fiha ta' ma jimpurtax. Ta' persuna illi xebat il-raġel tagħha jgħaddilha l-kummenti minħabba li hija qawwija. Ovvjament kull bniedem iħoss b'mod partikolari mara meta tibda tisma' lil żewġa forsi jitfal għal-botti, u għax dik iżbaħ, u għax isek hekk, jew isek hekk, dina qamet filgħodu u ddeċidiet li tibda dieta u d-dieta għamlitha stretta. Tant kemm għamlet dieta stretta illi affettwatilha wkoll is-saħħa tagħha. Spiċċat b'depressjoni u waħda mill-mistoqsijiet li ħassaqsi l-profs, il-mediċina, il-kura tad-depressjoni jekk mhux se terġa' twaqqagħha billi tiħxien minħabba li hemm tendenza li ċertu pilnoli ħaxnu l-dak li jkun. Allora dawk huwa mistoqsijiet għall-props, però jien naħseb li tintaqa' magħhom dawn it-tip ta' każijiet. Mhux se ngħidlek kuljum imma kważi. Illi kumment Karl jista' jew ikisrek jew itellak. Jiġifieri għandek min illi dak il-kumment illi qala iġorru miegħu jissakka ġo fih jgħid jiena beżżula, jiena kundannata, jiena aħjar ma noħroġ mid-dar, jiena nispera ma jarani ħadd għax nistħi anke fir-ritratti, nistħi jarawni barra u jkompli nieżel. U hemm min jgħid dak il-kumment kien l-aħħar punt li kelli bżonn biex inqum minn dir-raqda li jilni fiha u nagħmel xi ħaġa bis-serjetà. Xi ħaġa bis-serjetà mhux biex impaxxi lil dak li jkun bil-fors, għax dak jista' jkun tajjeb illi jkun dak il-punt li tgħid issa qabbiżhomni dal-bniedem jew dil-bniedma. Jiena ma dil-bniedem jew ma dil-bniedma ma nimmaġranix nibqa' qatta ħajti m'iniex komda aktar xbajt dak kien jonqosni ħanagħmel li hemm bżonn. Jew jista' jkun tgħid isma' m'iniex dak l-istat. Però ħanuża din l-enerġija tajjeb illi forsi waslet għandi b'mod negattiv ħattalija biex jiena ninbidel, biex jiena ngħid isma' jiena qomt minn hawn u ħannara tassew x'nista' nirranġa. Forsi min qalli l-kumment ma qalilix bl-iktar mod
polit u li jgħinni, imma pjuttost tkissirni l-komment, pero jiena tkissirti dak il-ħin, alright, issa ħanibni li l-nifsi billi tassew inħares lej x'nista' nagħmel aħjar matul il-ġurnata tiegħi u b'mod regolari. Ħalli kemm lilu nagħti risposta, jew inkella kemm lilu ngħidlu grazzi tal-kumment jew lila. Tajjeb, u anke lil ħadd ieħor illi jiena nkun ta' ispirazzjoni għal ħadd ieħor. Għandna l-għażla, nisimgħu ħafna drabi fuq it-television ukoll, Karl, illi kważi l-iktar nies illum tarhom outspoken u liberi li jitkellmu u ma jisħux. U ma dawk in-nies li meta kienu żgħar pereżempju kienu jisħu ħafna. Jew għaddew minn bullying, jew għaddew minn xi episodji vera gravi. Fidik tagħmek illi mhux ġara li jott, però x'ħat tagħmel minn dak il-ħin il-qudiem. Dejjem għandek żewġ toroq x'tagħżel. Għażel it-triq inti u tgħidli faċli tgħidha. U hekk u iktar faċli taqbad it-triq l-għażdiena li jien nissakkar ġo fija nnifsi noqgħod id-dar illi jekk pereżempju jsidnuni anke l-avvenimenti ngħidilhom le, nivvintalhom li huwa dak iż-żmien tax-xahar, nivvintalhom li għandi wġieħ ta' ras, nivvintalhom li tfal għandhom xi ħaġa, meta fil-verità ma jkun xejn minn dan. Ikun biss li jiena rrid naħrab minn dak l-invit. Ma rridx nidher qudiem in-nies. Jew inkella tgħid isma' jiena ġieni dal-invit. Għal-mod tal-kelma għal dak it-tiġ tliet xhur oħra. Issa naf x'nagħmel. Sa dakinhar jiena irrid nidher ħafna ħjar milli jien illum. Irrid inħossni ħafna ħjar milli nidher illum u rrid immur nilbes ħwejjeġ illi naf li bihom ħanidher vera aħjar milli qed nidher illum. Mela għandi deadline, għandi ġurnata. Jew inkella ħanerġgħu ngħidu nista' nibqa' d-dar nibki xortija. Il-bieraħ mal-psikologu tagħna Dr. Gallia, Michael Gallia, nsellimlu mill-ġdid minn hawnhekk u l-familjari tiegħu għaliex naf is-sinjura tiegħu tkun qiegħda segwina. Tkellimna dwar ir-rabja. U ħareġ punt interessanti ħafna illi li tirrabja hija xi ħaġa normali, illi kulħadd huwa tajjeb li tirrabja, però x'tagħmel b'dik ir-rabja jgħod. U hawnhekk naħseb illi ħareġ punt interessanti ħafna li illi persuna tiġi mkasbra jew inkella majra jozzikata, tirrabja, għax ħoxna, għax hekk, għax kollox impaħpaħ, eċċetera, eċċetera. Dejjem qegħdin ngħidu dan bla ebda disprezz dejjem inhu kuntent illi jħossu illi huwa qiegħed fil-glorja u ma jonqsu xejn. Anke dawk li għandhom forsi xi żejjed jew inkella li huma qawwijin. Aħna maħna ngħidu xejn minn dan, dawn huma nies kuntenti, però statistiċi u nies esperti jgħidulek illi l-ħxuna żejda mi tajba l-ħadd, dan huwa fatt. Imma hawn minnu kuntent. Fera. U allura r-rabja tista' tuża għall-vantaġġ tiegħek. Ekku. Illi tajt isma' għandek għażla, jew ir-rabja illi ħadd irribattija li toffendi tajjer illak li jkun, eċċetera. Jew ir-rabja titfaħħa ġo fik u allura inti aktar titkases l-isfel kif qed tgħid. Jew inkella dik ir-rabja ħatuħu vantaġġ minnha u ħatamel dik ix-xi ħaġa illi lilek ġellitek biex inti timprovja, timmiljora il-ħajja tiegħek. Inti semmejt l-Amerikani, semmejt il-magazine show. L-Amerikani wkoll jew Ingliżi insomma xi huwa sejjin bl-Ingliż għal qatt ma tista' tgħid. Għandhom terminu li vera joġobni, Karl. Action beats worry. Yes. U action builds on anger. Illi jekk ninnutaw li hemm komuni bejniethom daw hija l-kelma action, l-azzjoni li tagħmel xi ħaġa. Mela għandek min joqgħod jgħid Marelli minn xi xħanaddi jew Marelli jekk jiġri hekk jew jekk jiġri hekk. U peress li ma jagħmlu xejn fuqha, hemm ċans tajjeb li dik il-biża ssir realtà. Però jekk inti tgħid jiena ħa nara x'se nagħmel, jiena ħa nieħu azzjoni. Jekk huwa piżejjed u qed idejjaqni, x'nista' nagħmel illum qabel għada biex nindirizza dik il-problema. Forsi wasal iż-żmien illi nibda minn sempliċement immur fil-cupboards u fil-friġġ u nara li huwa dak l-ikel illi flok ma jgħinni jagħti kissirni, illi flok ma anka qed jagħtini aktar saħħa, qed iġani nħossni aktar guilty wara li nieħdu. Jista' jkun li għandi xi ikel illi huwa volpi imma fuq barra bis-suf tan-naġa illi inti meta tiklu tgħid tal-erwieħ. Imma taf li biżmien iż-żmien qed iħaxxinni. Taf illi ma li niklu wara qed inħossni guilty ta' x'għamilt bidejja, forsi anke ħruq ta' stonku dardir, forsi anke xi diareja, ma nafx. Mela, x'azzjoni nista' nieħu issa jiena waqt li anke qed nara l-programm ta' Karl
forsi malli jispiċċa. Nista' nqum minn hawn jiena nara daqsxejn x'għandi fil-cupboards u narmi dak l-ikel. Tgħidli dax pasta żatajiet armi l-ikel, dax disrispettu, hawn tant tfal imutu bil-ġuħ. U dik kienet tgħidili anke ommi, u nsellmilha minn hawn forsi qed tarana bħalissa qiegħda bil-lif. Illi hawn tant tfal imutu bil-ġuħ il-Brażil. U dak iż-żmien ta' tifelli kont. Kont ngħidilha, rajt, ġi ħankompli nikol mela avolja jiena mimli, avolja kważi mdardar bl-ikel. Però dak it-tifel tal-Brażil jiena, għamiltlu xi favur billi kiltu jien l-ikel. Għamiltlu favur kieku dak li kell b'xi mod wasallu. Mela alternattiva oħra hija dal-famuż food bank. Illi jekk aħna għandna xi ikel, tgħidli ma jekk ħajamel li ħażin għalija, mhux ħajamel ħażin lil dawk in-nies illi il-food bank qed jagħtihom l-ikel. Naqblu, it-sokkor qatt ma ħajamel ġid, però kemm jista' jagħmel aktar ġid lilhom li inqas trej u naqra milli jagħmel lilek illi inti diġà kilt biżżejjed. U dak il-kaloriji żejda, dak ix-xaħam żejjed, dak it-sokkor żejjed, kompli jżidlek max-xaħam li għandek diġà. Mela, ejja niddeċiedu. Dak li kelli għandi d-dar. Għax id-dar qisu vending machine Karl. Però ħafna qar minn hekk għax vending machine forsi tnikżek il-kuxjenza li qed titfala l-flus il-ħin kollu. Il-kabert tad-dar, issa għax trajtu ħin iklu danu. Mela għamel tindifa tal-kabert, hu azzjoni. Għamel tindifa fil-friġġ, hu azzjoni. Dak diġà ħajkun pass tajjeb. U għamel weda miegħek innifsek li minn issa l-qudiem fil-friġġ u fil-kabert jidħol ikel biss illi taf li inti ħajjejnek. U dan ta' min ngħiduha Karl, għax hawn di l-impressjoni falsa illi kull huwa tajjeb iħaxxen. U dak illi huwa healthy huwa ħażin fit-toma mhux vera. Ħaniserrel dak li jkun jaqbad il-mobile li għandu qudiemu Karl. Jew jaqbad dak il-laptop u jfittex delicious healthy recipes. Tasty healthy smoothies. Tasty food which is good for fat loss. Illum il-Google tajjeb daqshekk bli għamlu reklama minna xejn ħażin. L-internet huwa l-akbar ħabib tagħna. Huwa sors ta' informazzjoni. Qabel konna bl-encyclopedia. Tittoqgħod qalleb illum l-encyclopedia tiktiblu xi ħaġa. Jiena hawn nitkellem dak li kunna f'min qabad diġà l-mobile u fittex żgur. Ara, il-biċċa xogħol qiegħda hawnhekk illi fil-ħajja li llum qegħdin ngħixu bil-fors irridu nikkumbattu kontinwament. Issa, x'jiġifieri mela, minħabba l-kumdità li għandna, minħabba t-televiżjonijiet kbar li ħajruk aktar toqgħod qudiemhom, minħabba sistemi ta' xtara, films, teleserials, barranin, lokali, programmi televiżivi Maltin u barranin, minħabba s-sufan komdu illi llum għandna, illi ma jkissillekx il-patata u darek, illi huwa recliner toqgħod komdu, illi tqatta' ħafna ħin fl-arja kondizzjonata, fix-xitwa fil-heating. Għandna ħafna elementi illi l-kumdità li għandna qed niġu aktar għażinin, dan huwa fatt. Mhux hekk illum min baqa' jmur jimxi jien naf tant kilometri biex jasal ix-xogħol ħadd. Illum trasport pubbliku b'xej għal ħafna Maltin u għawċin li huma żgħar dik kollha xejn qed tifhem tajba, imma qed niġu aktar għażilin. Tax ħanżid miegħek Karlek ma jimpurtax. Ħantelfek daqsxejn. Illi sabu ċar kristall. Illek aħna fil-ġurnata nagħmlu nofsija exercise, mhux qed nitolbu hawnhekk lezzjat, nofsija exercise. Meta tiġi biex tirrilassa fuq dak id-deck chair, fuq dak is-sofan, ħa tirrilassa ħafna aktar. U speċjalment għandek ħafna iktar ċans li torqod ħafna iktar komdu u torqod ħafna iktar fil-font. Ġifieri l-ironija hija li jekk inti fiżikament taħdem matul il-ġurnata, meta tiġi biex tirrilassa ħafna ħjar. X'qed jiġrilna? Qed jiġrilna li mela semmejna dawn l-elementi kollha, il-kumdità li ma tantx nimxu, li nipparkjaw kemm jista' jkun viċin id-dar, kulħadd bil-karozzi. Maġġoranza tal-familji għandhom il-karozzi huma fil-minoranza dawk li m'għandhomx u jużaw trasport ieħor, allura l-eżerċizzju huwa verament minimu. Tgħidli mela jekk timxi eżerċizzju almenu aħjar timxi milli xejn. X'qed jiġri ħafna nies tintaqa' magħhom filgħodu marqat xejn dal-lej bisħana li għandi l-air conditioner. Saqqu mhux komdu xrajtu ġdid, mela x'għandek.
Jiena naħseb illi il-bniedem illi għalkemm qegħdin ngħidu li aħna naħdmu, u vera naħdmu għax naħdmu sigħat. Kulħadd jagħmel il-ħin tiegħu tax-xogħol ħafna nies jagħmlu ħinijiet twal u anke minn part-time għal ieħor. Però naħseb illi maħniex najjew biżejjed tgħidli żgur, aħjar. Iwa vera. Imma lajja li inti taħli l-enerġija, ħan nitkellem mod ieħor ara. Meta taħli l-enerġija, inti tkun tistriħ. Ħappoġġija mod ieħor jien, meta tiċċaqlaq. Ġismek ħajatik raġuni biex tistrieħ. Jekk inti użajt il-ħin kollu moħħok. Imma fiżikament ġismek ma mill xejn, ara kemm kbira Karl. Il-moħħ tantu kbir, illi meta jaf li ħadmu l-muscles, jitfalek ċertu kimika illi tibatek torqod ħafna iktar fil-font u aħjar. Meta inti ma ħadimx fiżikament, iżu jidbib m'għandux għalfejn jistrieħ. Fil-fatt meta inti pereżempju mhux imdorri tagħmel affarijiet u tajt ħanagħmel ħanbajaddi l-kamera ħan inventa u mbagħad trid innaddaf wara u nerġa' npoġġi l-amara f'posta. U mbagħad jgħidlek u jorqod u kapaċi jgħidlek kemm li ma norqod waħda sew vera konta jien. Iċ-ċiklu. Issa dan huwa punt kruċjali għaliex il-ħajja hija dik li l-istil ta' ħajja li qegħdin ngħixu hija dik li. Allura aħna kif ħansibu bilanċ? Bejn il-kumdita u jiena din mistoqsija tiegħek. Bejn il-kumdita kif ħanara, kif ħanamel biex jien personalment aħna il-koll inkunu b'saħħitna f'dak li għandu x'jaqsam saħħa. Mela, number one, l-ikel. Huwa punt kruċjali x'tip ta' ikel għandna niklu, x'tip ta' ikel għandna nixtru, nażlu, li nagħmlu pjan x'tip ta' ikel, mhux nixtru ħafna affarijiet ma nużawhomx ħela ta' flus għal xejn. Bla pjan tmur id-dar bil-ġuħ, għax hawn min ta' hawn min jagħmellek ġurnata Mattejos. Li ma jkollok xejn, forsi jkollok xi ħaġa żgħira, u mbagħad imur id-dar bla pjan, m'għandu xejn lest, jiftaħ il-kabord, dak li jsib lest, nafu x'inhu, il-lest huwa lest u x'vera. U allura nibdew niklu u xi ħaġa faċli hija xi sider ta' tiġiġa friżata li huma tajbin ta' din ma xed ngħidu li huma ħżiena bħala toma. Illi inti xalt il-frajer f'5 minuti saħan u tfajthom u ġew tajbin ta' ngħidlek ġew tajbin u nagħmlu t-tixxu ta' nagħmlu nebki biex inneħħu ż-żejt. Qed tifhem? Issa li kieku inti tipprepara bħal dan għandek l-għażel tara. Karl, taf x'inhi? Il-good news, the best news, illi m'hemmx bżonn bilanċ. Ġifieri. Mela kif tkellimna, jekk inti tagħmel nofsija exercise, fil-ġurnata għandna 48 nofsijat. Ma jitolbokx ġismek illi tagħmel nofs ġurnata tagħmel l-exercise, in-nofs ġurnata l-oħra bil-qiegħda, taħdem tirrilassa, tagħmel li trid bil-qiegħda. Le. Kull ma jitolbok u di approvata nofsija waħda minn 48. 30 minuta ta'. Kieku logħba futbol, kellha tiġi 47-1, tgħidx kemm nitquna xewjen, jiena wint ngħidu nagħmilha. Innemel kontra bledmin, 47-1. Naqsek kull m'għandu bżonn ġismek dak il-1. Nofsija waħda minn 48. L-oħrajn tista' toqgħod bil-qiegħda. Jekk dik in-nofsija tagħmilha sew u approvat. Ekku le mhux tagħmel nofsija tektek bil-mobile. Le, sew. Nofsija tiċċaqlaq, tħaddem jekk jista' jkun ġismek kollu, tħaddem il-qalb, naf li ġej Dr. Alex u qed nitkellmu fuq Dr. Alex, nafu koll għax nafu daqsxejn personalment u naf kemm huwa persuna mill-aqwa anke f'xogħlu, illi dan Dr. Alex ukoll joqgħod sajjem għal ċertu ħinijiet għax kif semmejt inti jippreferi li jagħmel perjodu ta' ħin ma jikolx, però mbagħad għandu pjan. Ta' meta se jiekol, kemm se jiekol. U l-ħin tal-ikel huwa ħin tal-ikel. U l-ħin tal-ikel huwa ħin tal-ikel. U Dr. Alex huwa kardiologu, mhux ċensu illi ħareġ b'teorija. Jiġifieri jekk xejn Dr. Alex jaf il dak mhux qed jagħmel ħsara lil ġismu. Għax inti wara kollox Karl u di semmejniha ħafna drabi u ma nejja qatt nirrepetiha. Mhuwiex fiex ħin tiekol l-aktar li jgħod. Imma x'tiekol u kemm tiekol. Iva, hemm kundizzjonijiet li minħabba fihom pereżempju t-tabib, il-professur jista' jgħidlek Mary, ħalli 3 sigħat, 4, 5 jekk hemm bżonn bejn l-aħħar ikla u li tmur torqod, minħabba f'hekk hekk u hekk fil-każ tiegħek. Minħabba kundizzjonijiet u Ekku, però b'mod ġenerali, diment li m'għandniex kundizzjonijiet mediċi huwa kemm nieklu u x'nieklu mhux fi xħin. Tħallna f'estremitajiet Karl, x'taħilli llum. Illi hawn min jgħidlek le,
banana wara s-sitta? Le. Għax jiena wara li kol dik il-banana relax ħanoqgħod ħrafa. Ġismek ma joqgħodx jgħid raġit il-banana mela issa la mhux se juża dan ħanistorja jgħidu. Ġismek iħares blura wkoll jgħid matul il-ġurnata iċċaqlaqt jiena b'tali mod li dil-banana issa tista' ikollha skop għal dak li għamil diġà. Għal xi xinkilta. U xek, għax jiena ħobb nara, nħobb nispjega bħala bank account. Inti jekk illum lajt xi ħaġa żejda s'issa daqsxejn iktar u għandek iż-żejjed, il-bank mhux jgħidlek le, sa 1000 euro tista' ddaħħalhaw, jew jekk inti kellek bżonn toħroġ daqsxejn iktar mhux jgħidlek le, bil-forsi 1000 euro tikollok mhux se ntik. Ġismek qisu wkoll. Storage illi jżomm u jneħħi. U biex ngħiduha kif inita, il-tant misħut xaħam hija hemmhekk biex jipproteġina. L-abbundanza hija problema. Ġifieri inti jekk Alla ħaresqat timrat, jekk inti Alla ħaresqat bħal żmien il-qedem tinqabbad mingħajr ikel, irid ikollok dak l-istor, ix-xaħam, illi inti bih ħadibqa' dej. Ġismek ħaġib l-enerġija minn dak l-istor, minn dak ix-xaħam. Il-problema hija li meta jkollna wisq minnu, da qed jagħmlilna ħafna ħsara mod ieħor. Ġismek qed jgħidlek ħuj m'għandix bżonn da kollu. Mela allura jibda jikkawżalek il-problemi, jibda jibatlek is-sinjali. Uj, ara x'se tagħmel? Hemm bżonn li jinbidel xi ħaġa. Għal grazzi tal-Alla, nerġa' ngħidlek fejn jidħol l-exercise Karl m'hemmx bżonn bilanċ. Però fejn jidħol l-ikel hija bil-kontra. Illi da qisu elezzjoni irid ikun. Illi il-maġġoranza assoluta ta' drabi li qed niklu importanti ħafna illi jkun ikel illi minkejja li huwa tajjeb ħanieħdu gost bih, irid ikun ikel illi normalment fih biżżejjed ilma. Tajjeb u l-famuż frott tas-sajf, champion. Imma wkoll taħt kontroll, mela mhux għax għandi l-frott tas-sajf niekol il-ħin kollu frott tas-sajf biss, jew niekol sakemm ninfaqa il-ħin kollu, isni qiegħed fuq xi cruise. La tkellimna fuq il-cruise. Imma bħal kollox għandu bżonn il-ħin tiegħu wkoll u l-ammont tiegħu wkoll. Il-ħin fis-sens kemm il-darba ħaniklu, da mhux se noqgħod niklu il-ħin kollu. Imma ngħid pereżempju jiena ħadd bejn 2 u 3 porzjonijiet kuljum. Kien diġà biżżejjed. Imma il-mentalità tagħna jew inkella xi mdorrijin hekk il-ħin jikkondizjonana. Dina ġieli semmejta miegħek mela jien filgħodu titqum tittuħu tikol. Missu l-10 daqqu l-10 x'kenu bekk qed nistordi nieħol. L-ofsinar hija sa nieħdu x'għax niklu wkoll. Lix forsi nieħdu pjaċir noqogħdu naraw film jew noħorġu eċċetera u nerġgħu nieklu. Xirrit ngħid, voldiri ħafna drabi qed jiġrilna illi f'moħħna għandna biss ser niklu, kemm ħaniklu u meta ħaniklu u alright l-ikel huwa meħtieġ għaliex ma rridux immorru mill-estrema l-ieħor. Ekku. Għaliex qabel ma ntemmu din is-sessjoni nixtieq li nkompli daqsxejn fuq dik l-istorja li għattilkom li ħan nużawha waqt il-konsulent psikjatriku tagħna. Għaliex minn estrema l-ieħor jagħmel ħażin ukoll. Illa li xjaffettwa is-saħħa ta' dak li jkun. Ma rridux naslu festat illi dak li jkun kull ma jikol jibda skużi jirreġettaħ jaqalaw jew inkella illi jikol ammonti tant zbilanċjati illi mhux biss ħajonqos imma wkoll ħajżbilanċjalu anke saħansitra is-saħħa tiegħu mentali. Dan affarijiet li ġraw jistgħu jiġru. U għalhekk wieħed irid joqgħod attent. Ħammorru għal dan ir-riklam, sinjuri, bqgħu magħna għaliex wara ħaniftħu linji tat-telefon min jixtieq jintervjeni jista' jidħol magħna fuq 27 500 500 27 600 600. Issija 15-il minuta, bqgħu magħna. Hamilton Travel iħabbru destinazzjoni ġdida bi cruise liner MSC Lirica li se jibda jidħol Malta kun nhar ta' ġimgħa bejn Ġunju u Settembru tal-2020. Dan se jsir fuq talba ta' bosta Maltin u Għawċin illi xtaqu illi jkun hemm cruise liner minn Malta għal Malta kull ġimgħa illi jsalpa lejn il-vant tal-Mediterran. Ir-rotta tal-MSC Lirica se tkun Sirakuża, Venezia, Dubrovnik, Korfu u Ċefalonja fi Greċja.
Se jkun hemm kabini ta' 2, 3 jew inkella anke wkoll 4 persuni għal familji kbar. In-numri tal-kabini disponibbli kull ġimgħa ser ikun limitat għalhekk wieħed jagħmel sew il jaħseb kmieni biex jibbokkja kabina f'dan il-cruise liner meravigliuż. Ta' kull ġimgħa ħajkun hemm tour leader ta' esperjenza li jirrappreżenta lil Hamilton Travel li jakkumpanjakom tul il-ġimgħa kollha fuq dan il-cruise liner Lirica. L-MSC Lirica se jibda jitlaq minn Malta għal Malta kull nhar ta' ġimgħa cruise ta' 7 tiljieli. Jekk il-ħolma tiegħek tixtieq issir realtà, ċempel minnu fih lil Hamilton Travel. We make it happen. Aħna mill-kultura tagħna, speċjalment aħna l-Maltin, fl-modi tant snin ilu kien ikun hawn kompetizzjoni fi triq li ma ħatwellet l-ikbar tarbija, pereżempju. Skuru, u l-maestra kienet tifraħ dak iż-żmien u tgħidli isma' tarbija tiegħek qed tiżen daqshekk bejn wieħed u ieħor għax kien ikollhom miżien u fit-triq kulħadd mixaw għaliex it-talija kellha alla jbielek tarbija kbir. Illum l-affarijiet jinbidlu ħafna għal-grazzja tal għandna ħafna nies illi huma esperti u jigwidaw in-nisa li huma tqal pregnant. Din hija teorija kienet ħażina u l-fatti qed joruna mod ieħor illum. Id-drawiet diffiċli biex wieħed ukoll jaqta'hom. Inti u titkellem l-ewwel qabel morna l-break. Ftakart xi ħaġa li kien qal li ħabib tiegħi. Kien qal li imma n-nies kif jirnexxilhom joqogħdu jiena filgħodu nkun irrid bżonn qalli kafe u sigarett. Qedlu dak inti li qed tgħid lil moħħok. Jekk il-moħħok qed tgħidlu għandek bżonn kafe u sigarett, hekk ħatemmen, qalli manka meta jiena ma nkunx irrid. Lem jinklinani, dak huwa l-famuż vizzju. Illi jista' jkun drawwa. Kif qed tajjeb inti hawn diversi nies Karl illi jgħidu filgħodu bil-forsi rid nieħu xi ħaġa u fl-10 u f'nofsinhar għax inkella nistordi. Illi jista' jkun illi vera jekk inti għamilta darba, darbtej, 3, 4, 5 ġranet konsekuttivi u bqajt tistordi, mela jista' jkun illi forsi inti insertajt illi vera jekk ma tikol xi ħaġa forsi tinżillek il-pressjoni, forsi għandek kundizzjoni medika oħra u allura taffettwak hekk. Però fil-maġġoranza dik hija għax aħna drajna hekk. Karl, relatata ħafna mas-suġġett, ħanati dan il-parir illum għax naħseb li jista' jgħin ħafna nies. Illi jekk aħna nagħmlu r-regoli ta' fiex ħin nieklu, ħajjejna ħafna. F'liema sens. Mela jekk jiena ngħid pereżempju isma' jiena niekol pereżempju l-aħħar tlieta tal-ġurnata fit-8. Fit-8 u nofs madwuq għall-kċina. Kif jiena mort restorant, mhux se jsajruli, mela għalfejn għandi nitfisset u għax qiegħed iddar wara 8 u nofs jiena u ma nafx qed nagħmel bidi, jew għax qed nara logħba futbol forsi qabditni tensjoni, jew għax hemm dak it-teleseries illi dik Madonna tal-ħniena issa qiegħda mal ieħor irid imur bil-fors niekol. Kieku qiegħda ġo restorant, nista' nagħmel hekk? Le. Mela qiegħda d-dar ma nistax. Però jista' jkun li jien għandi tuck shop viċin tiegħi, illi dak it-tuck shop pereżempju jservi te u jservi pereżempju chewing gum. Mela jiena ħanħalli li l-nifsi li wara 8 u nofs jekk ġietni xi leblieba mort għal xi bella te illi ħadd ikkalmani. By the way, hemm tejjiet u tejjiet ukoll, pereżempju hemm il-famuż green tea Karl, illi iktar ħajjistimulak, iktar isu ħajqajmek, mela mhux ħajjinek torqod. Però jien naf tejjiet bħal herbil u kamomilla. Mhux biss ħajjinuk biex inti tikkalma u tirilassa imma ħajjinuk biex torqod aħjar. U anke l-famuż chewing gum, il-famuż chewing gum huwa magħruf. Illi inti waqt li jsek forsi qed tiżvoga, tajjeb, l-aħjar ikun sugar free, sabu li wkoll fil-maġġoranza tal-każi jaqta l-ġuħ. Issa min jgħidlek jien aktar jaqbadni ġuħ, mela jekk iktar jaqbdek il-ġuħ, tieħdux lilu. Fejn rid nasal Karl? Jekk għamilna regola, jekk ngħid jiena pereżempju ħanikol għal-mod tal-kelma bejn nofsinhar u 8. Mhux se noqgħod niekol qabel għandi biċċa stress fuq ix-xogħol, ħanara x'ħan nagħmel qod immur nikol dak il-gallettini u nieħu mill-kejk tal-oħra li għandha l-birthday. Le. Jiena niekol bejn nofsinhar u 8. Tidħol f'dik id-disciplina Karl. Illi minkejja xorta qed tiekol kemm għandek bżonn, għax dak huwa importanti, inti ma ħallejtx lilek innifsek tiżvoga fl-ikel meta tkun jew stressjat, jew għajjien, jew nervuż, jew kuntent wisq. Għax dit tajba. Tallimna meta nkunu żgħar kważi Karl, illi nassoċjaw dak il-junk food store, għandek il-birthday ħanieħdok
Issa fil-praċett nieħdok fil-Griż ma nieħdok dak it-tifel kif rabbejtu. Illi qed jassoċja il-ferħ u okkażjoni speċjali ma dak ir-ristorant tal-junk food. Bil-kontra dun nagħmlu. Illi t-tifel dun derruħ illi jekk hu għamel tant xi ħaġa tajba, tajjeb, intuħ rigali illi nixtiequ li biżmien nagħlmuh jassoċja dawk ir-rigali Ma' affarijiet tajbin. ma' ferħ affarijiet tajbin. Xi pretendu? Illum sirna semmejta kemm darba mi akkaldi, iwa wara funeral, immorru nieklu ukoll. Qed niċċelebraw dak li jkun kważi ħallina. All right. U qed nara l-fader hawnhekk illi jekk aħna nemnu illi wara dil-ħajja mħajja ħjar. Kulħadd għandu dritt jagħmel li jixtieq, imma mhux insibu kull skuża biex niffangaw iwa bil-fond. Donnu li l-ikel, għax qed insemmu l-ikel, efimni. L-ikel huwa passion, u għadirija jena ġuħana, l-ikel huwa passjoni, li tikol l-ikel tajjeb, illi tuħu gost tikol, għaw ħafna nies li verament, kullħat tħobb jikol, ma ħafna nies li verament jħobbu jiklu. Għana mux din najdu li ma tikolx, jew inkella l-ikel mhuwiex tajjeb, x'tip ta' ikel irridu niklu. Issa, sfortunatament, illum huwa aktar aċċessibbli ikel illi mhux daqstant huwa san. Mux fit-toma nerġa' ngħid, xaw min jgħidlek mela pastis mhux tajjeb, u inti mhux bin il-pastit sejjaħ mela. Iskolli tajjeb. Imma tieħu pastis mod u tieħu tużana mod ieħor. Ekku. Jiena kont meta kont dak iż-żmien il-kafetterija ta' minn 20 sena, kien hemm nies li jiġu jixtru 6 jew 8 pastizzi. U dana kont ngħid imma dalihom jiklu għaw kollha. U Karl, ħanerġa' ngħidlek. Imma kien hemm xi wieħed jew tnejn. Ħanerġa' nsemmi l-qofol. L-azzjoni, x'nistgħu nagħmlu jiena u inti biex nikrew dik il-puxjatura illi permezz tagħha anka dawn l-affarijiet li huma aktar healthy ikunu aktar available u jkunu forsi anke arħas fil-prezz. Għax argument li nifhmu ħafna huwa imma jekk jiena nikol healthy huwa aktar expensive mill-imbarazz. Huwa minnu da. Bil-fors, ħanajdlek għalfejn. Għax number one tista' tagħmel inqas minnu. Mela inti jekk inti kumpanija tikra ċertu healthy food, ma tistax tagħmel bil-massa bħalma inti tagħmel laġin proċessat. Imma jisegħux ma jimxix. Dik hija. Sa ftit żmien ilu, Karl, il-bdiewa ma kinux irabbru brokkoli hawn Malta. Pereżempju. Kien hawn dik il-puxjatura, dik ir-request għal brokkoli u llum kullum kien isibu l-brokkoli. L-istess ta' hemm anke għażliet tgħidli imma il-frisk dejjem frisk naqblu. Imma hemm għażla ta' ikel li huwa friżat. Tajjeb, hemm għażla ta' ikel illi huwa aktar healthy minn ieħor, da bħal kollox fil-ħajja, bħal klassifika tal-futbol. Għandek min jiġi l-ewwel, it-tieni, it-tielet, ir-raba' u l-aħħar. Jekk jiena m'għandix the best option available, ma nistax immur ikċina issa u nagħmel ikla bnina friska kollox lest, ħammur għal the second best option. Jista' pereżempju nsib servizz li wassal li ikel id-dar ta' healthy food. Jekk dik is-second best option mhux available laqqas. Nistajna pereżempju niftijem mal-kunjata jew mommi illi sajjar li healthy food. Jekk dik mhux available laqqas, x'nista' nixtri minn is-supermarket illi forsi anke supermarkets by the way illum għandhom kċina, isajrulek. Tista' tmur anke inti ġo restorant tgħidlu isma' jiena ħnaddi għal take away, preparari dik it-tjala jikla u kilta. Pereżempju, għax hemm l-għażla. Mhux hekk. Anka semmejt supermarkets illum, supermarkets illi tista' tmur tixtri l-ikel msajjar lest wadiri, imma għandek l-għażla. Wadiri għandek kontenetur kollu ħaxix, kif semmejna l-brokkoli, brunġiel, arabali, bżali kolorit, kollox griljat. Għandek it-tiġiġa, per eżempju, għandek is-sider ta' t-tiġiġ, ma mat għandek l-ġejn. Mux ħażin tajjeb, ma għandek il-patata, mux ħażina tajba. U għandek affarijiet oħrajn. Bidri, inti għandek l-għażla, issa, min ħajamela dik l-għażla, mux l-individwu. U l-ironija Karli jadin, illi minnu qed jimxi ma' pjanta ikel biex bih jonqos mix-xaħam, għax għandu kwantitajiet kontrollati, normalment anka il-kont tas-supermarket ħajġik anqas mis-soltu. Għalix? Għaxa fuq dak li kellu aktar nutrittiv u aktar expensive ħanuża dik il-kelma, għax inti ma xtrajtx fil-kwantità, inti anka frankajt il-flus għal rilonija tal-ħaġa. Waqt l-imbaġġi li tara super trolleys, tex kemm ġini dal-kont u jekk tasax fih dak ħlif. Ma jkunx hemm. Ok, ħanibdew nagħmlu da xi konklużjonijiet tagħna għal din is-sessjoni. Innenaċċen aħna qegħdin nippruvaw hawnhekk flimkien mal-espert f'din is-sessjoni, Mattejus, huwa
illi l-għażla hija tagħna. Madanna kollu għalkemm wieħed irid jażel x'tip ta' ikel jiekol, kif jiekol, meta jiekol, x'tip ta' ikel jixtri biex isajjar jew nkella x'mezzi ta' alternattivi jista' wieħed ikollu biex jiekol. Hemm ukoll il-parti l-oħra, illi hija il-parti ta' l-eżerċizzju. Dawn huma affarijiet li jmorru flimkien u importanti bħal meta għandek xi ħaġa illi ma tistax tifforma koppja jekk m'hemmx persuna u persuna. Għadiri l-istess ħaġa, tant kemm huma intimi daw l-affarijiet flimkien l-ikel u t-tip ta' eżerċizzju illi finalment l-equals tagħhom, ir-riżultat tagħhom huwa saħħa aħjar fuq l-individwu illi dawn irdu jmorru flimkien. Issa, l-ikel għandna ċans illi aħna nistgħu nikkontrollaw. L-eżerċizzju mhux kulħadd jista' jagħmel l-istess eżerċizzju. U hawnhekk għandek il-dilemma, isma' jien nista' nikkontrolla l-ikel iva. Jien nista' nagħmel ċertu eżerċizzju li ma niflaħx nagħmel le. Jew nista' nagħmel dal-eżerċizzju iva għax niflaħ. U allura hawnhekk jidħlu nies esperti. Issa, għal xiex nagħmlu dawn it-tip ta' sessjonijiet? Nagħmlu dawn it-tip ta' sessjonijiet għal dawk illi b'xi mod jew ieħor m'għandhomx linja gwida, ma jafux minn fejn ħajjibdew, jixtiequ. Imma ħafna drabi dak li jkun jgħidlek imma min ħajgħidli x'għandi nsajjer. Jiena naf insajjer biss dan it-tip ta' ikel għax hekk konna mdorrin anke għand ommi, pereżempju, id-dar. Jien naf it-tnejn aġin il-forn, it-tlieta injokki, l-erba' nagħmlu għali, il-ħamis, insomma, tafu x'irrid ngħid. U allura m'għandhomx linja gwida. Illum għall-grazzja tal-Alla hawn nies esperti li jistgħu jiggwidawkom. Jien forsi tkun daqsxejn diffiċli għall-bidu biex iddawwar il-menu tal-familja tiegħek imma b'xi mod jew ieħor tirranġa ta' u diri jibqgħu fiċ-ċert. U mhux jaq. La jaqħassu ta' dam x'jaq. Għad duqtu tajjeb hekk jew tomata xejn. Tomata xejn għax tagħmlu int. Jew nkella x'tawulek tomata xejn. Għax illum hawn ħafna ħwawax tista' tagħmel mal-ikel. Insomma mhux nagħti spjegazzjoni fuq l-ikel. Li rrid ngħidu illi hawn min li b'għod is-servizzi hemm qegħdin lil dak illi jkun li jixtieq li jagħmel. Tibda tolli daqsxejn wiċċek u ddawra madwarek tajt jien hawnhekk f'dal-kabord, f'dal-friġġ, x'hemm li qed ifixkilni, x'hemm li t-triq tiegħi flok ma ħadd tkun lixxa jiena stess qed nagħmilha mħarbta, qed nagħmilha aktar diffiċli, qed nagħmilha aktar kontrija. U nibda nikklirja naqra, nibda nsewwi naqra dawk il-ħofor. Tajjeb. Issa, inti semmejt punt mill-aqwa u l-politiċi, Karl, jitkellmu ħafna fuq kwalità tal-ħajja aħjar. Kwalità tal-ħajja aħjar mhux biss kemm ikollok flus fil-but, għax da jista' jkollok inti il-flus fil-but. Imma jekk m'intix kuntent, jekk inti m'intix tħossok tajba miegħek innifsek dak il-flus ma jistgħux jixtrulek il-kuntentezza. Daħad ma jgħid ħalħalsek, ħalli tagħmilni happy. Le, minnek trid tiġi. Mela, huma affarijiet daw illi huma bażiċi immens, però l-bniedem dak li hu Karl. Il-bniedem huwa x'jiekol, kif jiċċaqlaq u kemm jiċċaqlaq, kif jorqod, kif iqum, x'jixrob u x'arja jieħu. Wara kollox, jekk taqbad daw l-affarijiet u toħodhom miegħek x'imkien ieħor, dawk huma l-affarijiet li ħajżommu kajjin, mhux il-flus. X'qed nipprova ngħid? Il-flus mhux importanti u żgur mingħajrhom ma nagħmlu xejn. Kieku jiena pereżempju Karl armija onestament m'għandix il-flus, jien ma sax niġi hawn għax kieku jrid inkun hemmhekk fejn nagħmel xogħli nitrenja lin-nies. Imma għax għandna coaches li nista' nafdhom ngħid dawk huma imħallsin biex jagħmlu xogħolhom jiena nista' ġi fuq il-programm tiegħek. Il-Knisja li stess qed nara l-Fader Mario, kieku l-Knisja m'għandix ir-riżorsi, m'għandix il-flus, kieku forsi għandha kappella waħda x'imkien u ħadd ma jaf biha. Imma il-Knisja għandha tant reach, għandha tant saħħa, tajjeb kemm fuq proprjetà, kemm fuq abbundanza anka ta' nies li jaħdmu magħha, sa tilħaq lin-nies. Nara anke l-Papa jitkellem fuq Twitter, fuq Facebook. Żgur għandu nies ukoll illi qed imexxuh f'dik id-direzzjoni, mela l-flus huma importanti immens. Però wara kollox, il-kuntentizza mhijiex b'kemm għandek flus il-bank jew m'għandekx, il-kuntentizza hija kif jaħdem ġismek, kif tħossok miegħek innifsek u kif tħossok ma ta' madwarek. L-ikel, l-exercise, l-irqat u l-ilma daw kollha ħajjejnhom bil-kbir.
Sinjuri, naħseb li din il-dikjerazzjoni tant sabiħa u pożittiva wasalna fit-tmiem din is-sezzjoni llum waqt il-programm tagħna FLiving Show. Nirringrazzja ħafna lilek illi wkoll qatt tissegwina fl-ewwel parti tal-programm tagħna. Kważi jenna 3 kwarti għaddejjin flimkien ma' Mattejus u allura f'dan il-ħin żgur li konna nagħmlu nofsija training u anke koll nitrejqu ikla tajba u sana. U xawer tajba u issa morru nistrieħu. Torqdux ħalli nkomplu nsegwu il-programm. Sinjuri, nirringrazzja ħafna wkoll. Grazzi ħafna lilek dejjem. Mattejus. Nirringrazzjak. Thank you ħafna. Grazzi immens. Grazzi ħafna.